Il-popolazzjoni ta' Malta komplet tikber b'ritmu b'saħħtu iżda dik ta' Għawdex le. Dan jirriżulta mill-pubblikazzjoni Gozo in Figures li tnediet fl-aħħar ġimgħat. Skont l-istatistika f'din il-pubblikazzjoni, id-differenza bejn imwiet u twelid għal perjodu 2008-2012 kienet 4,600 f'Malta u 31 f'Għawdex. Dan iwassal biex fil-waqt li f'Għawdex il-persuni fuq l-età ta' 60 sena jagħmlu 27% tal-popolazzjoni kontra 24% f'Malta. Skont l-istess numri l-Għawċin idaħlu inqas flus mill-Maltin, fl-2012 id-dħul medju tal-familji Għawċin kien ta' 20,600 euro, f'Malta kien ta' 22,400 euro. Dan id-distak ta' 10% baqa' kostanti bejn l-2008 u l-2012. Interessanti l-fatt li Gżira Għawċija tipprovdi madwar 5% tal-prodott domestiku gross, dan minkejja li Għawdex għandu 7.5% tal-popolazzjoni. Id-distak ekonomiku bejn Malta u Għawdex baqa l-istess bejn l-2008 u l-2012. L-istess pubblikazzjoni tindika kemm Għawdex huwa dipendenti fuq is-self-employed. Fl-2013 dawn kienu jagħmlu 17% tal-impjiegi f'Għawdex kontra 11% f'Malta. Bejn l-2008 u l-2012 is-self-employed f'Għawdex naqsu b'0.3%, xejra li nbidlet fl-2013 sena li fiha self-employed f'Għawdex żdiedu b'2%.